iż-żmien qaddis tas-sena fuq il-kelma tal-mulej. Enna bħalek o Marija ngħidu iva lill-mulej. Bi plavent into Marija tistenna l-arus divin, ta' maskiħa l-qalbna anqal sa ma jasal il-feddej. Idnu beva l-eden għal-ed bib il-ġenna mil-ġdid ftaħ, tal-mulej għawni l-qaddejja l-għadu tana jien it-tirbat. Bi plavent into Marija tistenna l-arus divin, ta' maskiħa l-qalbna anqal sa ma jasal il-feddej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbana hawnhekk dal-għodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebra flimkien l-Ewkaristija mqassa f'dan iż-żmien sabiħ tal-Avvent. Illum ukoll qegħdin niċċelebraw it-tifkira tal-Madonna tal-Loretu. Nieħdu sehem fil-quddiesa billi naħarfu ħtijietna u naħarfu nitolbu maħfra lill-Alla. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għar-ruħ Mariġwan Xerri. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li rid tarina fuq is-salib Kristu ħniena. Int li ġajb taħtilna t-tieq tas-sema mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti urejt is-salvazzjoni tiegħek lid-dinja kollha minn tarfa għall-ieħor, għatina li nistennew bil-ferħ it-twelid glorjuż tas-Salvatur tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Farġu il-poplu tiegħi, jgħid Alla tagħkom. Kelmu lil qalb Ġerusalemm, wajdula l-intemm il-jasar tagħha. Tħallset ħżunitha, ħadet minant il-mulej darbtejn għal dnubieta kollha. Leħen jgħajjat, ħejju it-triq għal-mulej fid-deżert, wittu għal Alla tagħna mogħdija fix-xari. Jintradam kull wieħed u jitniżlu l-muntanji u l-għoljiet, kull art imħabta titwitta, kull art imħarbta issir maqat. U tfittx il-glorja tal-mulej, u l-bnedmin jaraw il-kol f'daqqa għax fom il-mulej tkellem. U leħen qal, għajjat, u jinweġibt, x'ngħajjat, għejd, kull bniedem ħaxix, u żbuħitu bħal wart ir-raba. Jinxef il-ħaxix jidbil il-wart, meta miffommhom jgħaddi nifs il-mulej. Bħal ħaxix il-poplu il-ħaxix jinxef u l-wart jidbil, iżda l-kelma tul-mulej tibqa' għal dejjem. Itla fuq il-muntanja għolja, int li ġġib il-bxara tajba lil Sion, u li leħnek bil-qawwa kollha, int li tagħti l-aħbar it-tajba lil Ġerusalem. Għajjat u la tibżax. Ejt lill-bliet ta' Ġuda, għawnu Alla tagħkom, għawnu Sidi il-mulej li ġej bil-qawwa u jaħkem bil-qawwa ta' drijow, għawnu biħlasu miegħu bir-rebħa tiegħu qudiemu. Bħarraj li jira l-merħla tiegħu bidrijow jinġema' u l-ħrief fiħdanu jerfaħħhom u n-naċereddow bil-mod imexxihom. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien, Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha, għannu lil-mulej birku ismu, ħabbru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu flimkien. Sidi il-mulej ġej bil-qawwa.
xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Ejdu fost il-ġnus, il-mulej is-saltan, u li jiġġudika il-popli bis-sewwa ngħidu flimkien, Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Ħajjifirħu smewwiet u titenna l-art, ħajħabbat il-baħar u kull ma fih, ħajjifraħ ir-raba u kull ma fih, u jannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk flimkien, Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art, u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu flimkien, Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Inqumu bil-wifqa. Jum il-mulej u fil-qrib u jiġi biex isalvana. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom x'idrilkom? Jekk wieħed raġel ikollu 100 naġa u tintiliflu waħda minnhom, ma jħallix id-99 l-oħra fuq l-għoljiet u jmur jfittex dik li tkun intilfitlu? U jekk irnexxielu jsiba, tassew ngħidilkom jifraħ aktar bija milli bid-99 l-oħra li ma jkunux intilfu. Hekk ukoll anqas missierkom li hu fis-smewwiet ma jrid li jintilef wieħed minn dawn iż-żgħar. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Kemm hu sabiħ dan iż-żmien li qegħdin ngħixu, iż-żmien tal-avvent, iż-żmien tal-istennija, iż-żmien tal-preparazzjoni. Naħseb li l-ħajja tkun infern għal min ma jistenna xejn, għal min ma jistenna lil ħadd. Aħna qegħdin nistennew il-Messija u nistennewh għax għandna bżonnu ta' bilħaq. Mhux nistennew jagħmel li jrid kien jiġi ma jridx jiġi ma jiġix. Għandna bżonnu ejja mulej Ġesu. Il-kol kemm aħna għandna bżonn il-Messija li ġej. Il-qari ta' dawn il-ġranet iħejjina bil-mod il-mod, pass pass, biex nilqgħu lill-Messija. Ħanitkellmu fuq il-qari tal-lum, l-ewwel lezzjoni mieħuda mill-ktieb tal-profeta Eżajija. Toħodna fis-seklu 6 qabel Kristu. Il-poplu Ludi kien qiegħed fil-Babilonja, fl-eżilju, kien qed jaħsel qalbu, u beda jfittex fl-imgħoddej, beda jintilef fl-imgħoddej biex jitfarraġ xi ftit biex jara jsib xi profezija f'tal-imgħoddej. U lejn is-sena 540 joħroġ il-profeta Eżajija u jħabbar lil dan il-poplu isma' taqtax qalbek. Ara l-ewwel kelma tal-lum. Farġu l-poplu tiegħi jgħid Alla tagħkom, kellmu lil qalb Ġerusalemm wejdula li jintemm il-jasar tagħha. Tibsax, tfarraġ. Ġej il-mulej. Taqtax qalbek. Kemm hija kelma sabiħa. Speċjalment għalina li kultant naqtaw qalbna. Kultant nixtiequ ninbidlu nsiru aħjar u ma jirnexxilniex. Kultant nistennew minn nies ta' madwarna li jkunu aħjar. U ma jsirux aħjar malajr.
kemm għandna bżonn nistennew bħal bidwi jgħidilna San Pietru. Li jiżrażżerrija mbagħad irid jistenna, tikkonfondix, farrax, stenna. Kemm sabiħa il-kelma? Ħejju t-triq tal-mulej. Ara il-profeta Eżajja qed iħabbar ir-ritorn ta' dan il-poplu lejn pajjiżu. Mill-eżilju ħajerġa' lura lejn id-dar u jgawdi t-Tempju ta' Ġerusalemm. Kemm ħaġa sabiħa. U juża lingwaġġ tal-Esodu. Ara, ir-ritorn mill-eżilju għal pajjiżu ħajgħaddi minn toroq li ħajħejjulu l-mulej. Ħejju t-triq tal-mulej fid-deżert, wittu għal allatana modija fix-xari, jintradam kull wied u jitniżlu l-muntanji u l-għoljiet. Kulħadd imħabbta titwitta, kulħadd imħabbta ssir maqad u tfittx il-glorja tal-mulej. U l-bnedmin kollha jarawha il-kol f'daqqa għax fomm il-mulej tkellem. La tkellem fomm il-mulej ħajseħħ. Għax Alla ma jitkellimx fil-vojt. Dak li jgħid Alla isir. Hekk qalilna l-ktieb tal-Ġenesi. Alla qal u dak li qal sar. Hekk ħajsir issa wkoll. Hija l-wegħda ta' Alla. Jekk tinnotaw ftejt dan il-lingwaġġ, dan id-diskors, jadottaw Ġwan il-Battista fit-tħejja tal-mulej. Jintradam kull wied, wittu għal Alla l-modijiet fix-xahar, jintradam kull wied u jitniżlu l-muntanji u l-għoljiet. Il-kliem ta' Ġwan il-Battista li jieħdu minn hawnhekk. Ejja u nistennew il-mulej kemm hi ħaġa sabiħa. Ejja mulej għax għandna bżonnok. Is-silta tal-Vanġelu tal-lum ukoll hija interessanti. San Mattew jieħu waħda biss mill-paraboli tal-kapitlu 15 ta' San Luqa. Jekk tiftakru l-kapitlu 15 ta' San Luqa għandna 3 paraboli. Il-parabola tal-naġa l-mitlufa, il-parabola tal-mina l-mitlufa u l-parabola tal-liben il-ħali, tal-liben il-mitluf. San Mattew jieħu biss waħda minn dawn il-paraboli, il-naġa l-mitlufa. U jgħid, ara, x'idrilkom intom, x'taħsbu intom, ara ftejt, qed jgħid. Jekk wieħed raġel ikollu 100 naġa u tintiliflu waħda minnhom. Ma jħallix id-99 l-oħra fuq l-għoljiet u jmur ifittex lil dik li tkun intilfitlu. X'qed jgħidilna hawnhekk? Alla mhuwiex kapriċċjuż. Alla mhuwiex kapriċċjuż. Alla ma jgħidx isma' intilfet waħda tmut ix-xejjer. Mhux hekk. Għal dik il-waħda li huwa intu jien. Alla jħalli d-99 l-oħra biex ifittex lilna. Mela Alla mhuwiex kapriċċjuż. U number 2, Alla ifittexna. Alla sa jsir bniedem taf għalfejn biex ifittex lilna mitlu fejn. Għal-jenatej. Kemm sabiħa dan hu l-avvent. Alla tagħna ġie ifittixna. Alla jfittex. Mhuwiex paxxut ma jimpurtaħ minn ħadd. Kemm tkun ħaġa sabiħa kieku f'dan iż-żmien tal-avvent inħalluh isiebna, inħalluh ikellimna u inħalluh jalfana. Isiebna bħalma qalet Marija, hawn jien, ara il-Madonna. Alla saba mill-ewwel, hawn jien. Inħalluh isiebna,
inħalluh ikellimna u inħalluh jalfana. Tolbu l-mulej biex f'dan iż-żmien tal-avvent ngħixu din l-istennija mhux passivi imma fl-attività. Kif qed fil-bidu llum hija wkoll it-tifkira tal-Madonna tal-Loreto, niftakru f'dik id-dar li ġiet trasferita mill-Anġli tgħid it-tradizzjoni għal Loreto l-Italja fejn sar ċentru ta' devozzjoni. Miljuni fis-sena iżuru s-Santwarju tal-Loreto Italja, miljuni. Snin ilu rajt xi 8 miljun ruħ, snin ilu imma. Ejja, id-dar ta' Marija, ejja aħna wkoll nidħlu f'din id-dar ta' Marija. Hawn hija d-dar ta' Marija fejn hemm l-insara u fejn hemm dawk li jfittxu lil Ġesu. Alla u missier ħanin li ma jrix li jintilfu in-naċ li Kristu ibnu feda b'demmu. Nitolbuh biex ifarrax lil kull bniedem li hawn fid-dinja ħalli kulħadd jinġabar f'merħla waħda taħt raj wieħed. Ngħidu flimkien farraġna mulej. Farraġna mulej. Għall-Papa, l-isfijiet, il-Presbiteri u d-Djakni biex ikunu rajja li jfarġu lil poplu Nisrani billi jkunu ministri fidili tal-kelma li taħfer u tfejja nitolbu. Għal-bnedmin kollha li huma abbandonati fl-eżistenza bla futur u bla tama biex isibu l-faraġ u l-għajnuna nitolbu. Għal-ħutna li ċaħdu l-impenn nisrani u jinsabu l-sira ta' dnub li jwassal tal-fjen biex jerġgħu jsibu l-Kristu li ħareġ ifittixhom nitolbu. Għarina l-koll biex bħal Kristu ir-raj tajjeb narfu nilqgħu u naħfru lil min jiżbalja jew jonqosna nitolbu. Nitolbuk Mulej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija, għatina li ngħixu dan iż-żmien sabiħ tal-Avvent fl-istennija tal-Mulej, bla għalfien ta' Alla li jħobbna tant, Alla mhux kapriċċjuż edna, u Alla li jfittex. Nitolbu. Ismana, nitolbuk għal-ruħ Mariġwan Xerri biex tinsaħtijieta kollha u twassala fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Ismana, nitolbuk Mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Inti taf min huma u inti taf il-bżonnijiet tagħhom. Għatihom dak kollu li jaħtieġu fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Nitolbuk għal-morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, għal dawk li jduru bihom, nitolbuk għal dawk li għaddejjem minn mal-temp tal-ħajja, biex ma jaqtgħux qalbhom minn ma jafdaw fik u f'Omna Marija nitolbu. Nitolbuk Mulej għal pajjiżna u nitolbuk għal paċi fid-dinja. Mulej kemm għandna bżonn il-paċi tiegħek. Għatin dawwa lill-mexxejja tal-pajjiżi biex jarfu t-toroq tal-paċi u mhux tal-gwerra nitolbu. Nitolbuk Mulej fl-aħħar nett għal daw kollha li qalulna biex nitolbu għalihom bl-interċessjoni ta' Omna Marija nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti missier ħanejn u kollok tieba magħna midinbejn. Iġbor f'meħla waħda in-naċ mifduja minn ibnek li ġej bil-qawwa biex isalva lil kull min hu mitlub. Bi Kristu siedna.
sejjanin fil-mulej u bħal-bota, nistennew il-ħellis tal-bledmin. Ejja fosna mulej biex tifdina midlub. Sejjanin u l-mulej u samana, għaliex qlubna fid-dmuq striħu fih. Ejja fosna mulej biex tifdina midlub. Il-mulej weraħlina mawlidu u sejħolna mir-rabta ta' dnub. Ejja fosna mulej biex tifdina midlub. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Taffi mulej il-kolla tiegħek il-qatt tal-pumli u s-sagrifiċċju tagħna. U fejn ma jwaslux il-merti tagħna, għatina l-għajnuna jent fil-ħnina tiegħek. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nelfu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien idoddulek ħajr bi Kristu siedna. U bl-ewwel miġġa tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jien tħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi dal-boħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu nisbu fl-aħħar bid-dieħel il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Osanna, muli tas-mewwiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-mewwiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li tlaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha
Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek mal-Ġwan Xerri li jogħġbok is-sejħilha għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif bil-Magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tilxox taħal ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf tal-Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. U lej Ġesu Kristu jingħalla l-ħajb il-mewt tiegħek ifret minnek il-Missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu jtaħil id-dinja dan il-ġisem u t-temm qaddes tiegħek. Eħlisni meħtijiet kollha u minn kull ħażin. Somni dejjem fidel lejn. Ħallini qatt minfed minnek. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Ejnu bil-bifa u ngħidu flimkien ir-ringrazzjament ta' wara qalbejn, ruħ ta' Kristu qaddesni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallina qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħaresni, fis-sija ta' mewti sejjaħni, ġew waħdanek il-qani, biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Issa li ħadna dan l-ikel tas-sema fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex bis-sem li nieħdu f'dan il-misteru tallimna nqisu bil-għaqal is-sewwi tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta Avamarijiet li l-Madonna stess talbet minn dan is-santwarju. Nofruhom skont l-intenzjonijiet tagħna lkoll. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Salva